Ir-rata dawk f'pajjiżna li jinsabu f'ċaħda materjali jew ċaħda materjali severa komplet tonqos u llum ifferm inqas mir-rata medja tal-Unjoni Ewropea. Dan joħroġ mill-aħħar ċifri uffiċjali tal-Eurostat, l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea. Jirriżulta li rata f'pajjiżna hi ta' 4% filwaqt li rata medja fil-pajjiż tal-Unjoni Ewropea hi ta' 2.4% ogħla. Mill-istess statistika tal-Eurostat joħroġ mod ċar kif ir-rata pajjiżna fl-aħħar snin komplet tinżel sena wara l-oħra, tant li fi żmien 10 snin dawk f'ċaħda materjali u severa naqsu bin-nofs. Waqt li r-rata fl-2015 f'pajjiżna kienet taqbeż 8% 6 snin wara fl-eqqel tal-pandemija globali, din ir-rata xorta waħda niżlet għal ftit aktar minn 5%. Issa l-oħra imbagħad din niżlet għal 4%. Ta' min jgħid ukoll li fi żmien l-aħħar gvern nazzjonalista li kien iqis il-faqar bħala perċezzjoni, ir-rata kienet ferm ogħla millum anke il-kejl kien inqas rigorus milli beda isir fl-aħħar snin. Għaldaqstant iċ-ċifri attwali u tnaqqis tagħhom wara l-bidla fil-gvern fl-2013 juru kif dawk fil-faxxa tal-aktar vulnerabbli fis-soċjetà komplow jesperjenzaw titjib fl-għajxin tagħhom grazzi wkoll għal għadd ta' miżuri li ttieħdu mill-gvernijiet Laburisti mhux l-inqas fis-snin li għaddew fejn pajjiżna bħal bqija tad-dinja iffaċċja l-akbar sfidi f'għexieren ta' snin. F'dan il-perjodu, il-gvern tal-Prim Ministru Robert Abela żamm l-akbar stabilta fil-pajjiż, inkluż b'sussidji multimiljunarji fil-prezzijiet ta' enerġija, waqt li kompla iwieżen lill-familji u n-negozji b'appoġġ bla preċedent differenti mingħand ta' pajjiżi u popli oħrajn fl-Unjoni Ewropea.